Mill-ġimgħa filgħodu jekk tinqabad f'post pubbliku barra mingħajr maskra tista' tingħata multa ta' 50 euro li tista' titla' sa massimu ta' 100 euro. Filwaqt li l-użu tal-maskri f'postijiet pubbliċi ġewwa u ġew trasport pubbliku ilu mandatorju, minn tmiem il-ġimgħa li għadda l-użu tal-maskri sar obbligatorju anke barra. Filwaqt li ngħatat ġimgħa ta' tranzizzjoni sakemm il-pubbliku jidra din il-miżura ġdida, millum il-Pulizija u uffiċjali tal-Leża u tat-Transport Malta jistgħu jimmultaw lil kull min jinqabad barra bla maskra. Minn kmieni filgħodu il-Pulizija bdiet bir-rondi. Ġejna fraħal ġdid sabiex insegwu r-rondi tal-Pulizija li qegħdin jinfurzaw il-liġi li tagħmilha obbligatorja li tuża il-maskra fil-pubbliku. L-Ispettur Sara Zerafa spjegat kif ir-rondi minn dejjem kienu jsiru. Pulizija aħna dejjem nagħmlu r-rondi tagħna, speċjalment fil-pjazzetti jew fil-postijiet li żed li jkun hemm nies. Hija ħaġa normali li jkun hemm il-pulizija f'daw il-postijiet. Biss issa kif attenti ħanibdew ninfurzaw iżjed fuq l-użu tal-maskla. U r-rondi tagħna ħajkunu speċifikament iżjed jenfasizzaw fuq hekk. L-uffiċjali bdew iduru l-akwati li fihom l-aktar li jinġabru nies flimkien u hemmhekk bdew jaraw li kulħadd qiegħed jimxi mal-liġi l-ġdida u jilbes il-maskra. Wettqu spezzjonijiet ukoll fuq l-istejġ tal-karozza tal-linja filwaqt li telgħu wkoll jaraw li kulħadd libes il-maskra fuq it-trasport pubbliku. Saħansitra l-uffiċjali tal-Pulizija deru jwaqfu raġel li kien qed isuq il-mutur tiegħu sabiex jiġbdulu l-attenzjoni biex ma jaljenax ruħu u jinsa jilbes il-maskra hekk kif jasal fid-destinazzjoni tiegħu. Il-miżura ta' distanza soċjali hija l-aktar waħda li jidher għadha qed tindara u hawnhekk il-Pulizija deru jagħmlu xogħol kbir f'dan ir-rigward. Kif qed taraw warajja l-Pulizija issa qiegħda tferraq in-nies sabiex tinżamm id-distanza ta' 2 metri anke fikju waqt li qegħdin jistennew sabiex jingħataw servizz. F'post ieħor fejn jinġabru n-nies fi queue barra bank qegħdin naraw il-Pulizija li wkoll qiegħda tferrex lin-nies sabiex tinżamm id-distanza u qegħdin jaraw li kull persuna libsa l-maskra. L-Ispettur Zerafa qalet magħna kif il-ġimgħa ta' tranzizzjoni sakemm jibdew jinħarġu l-multi jidher li ħallit il-frott. Naħseb dik il-ġimgħa li kien hemm biex jidraw li l-maskla tkun dejjem imlibsa. Indrat fil-fatt in-nies kif rajna mir-rondi tagħna kollha kienu bil-maskla u kienet tajba biex dak li jkun jidra u issa ovvjament jaf l-importanza tagħha li tintlibes. Hija temmet tappella sabiex għall-ġid tagħhom u ta' dawk ta' madwarhom in-nies jimxu mal-miżuri stabiliti mill-awtoritajiet tas-saħħa. Jiena nappella li ovvjament il-maskra tintlibes sew. Da fl-aħħar mill-aħħar apparti li rridu nsegwu r-regolamenti u għall-ġid tagħna u tal-oħrajn, ġifieri naħseb kulħadd fehem l-importanza tagħha, allura huwa tajjeb li nimxu ma' dawn ir-regolamenti.